Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija u s-Segretarju Ġenerali Clyde Pooley l-erba' għamlu żjara ta' korteżija lill-President Emertu Ugo Mifsud Bonnici li nhar il-ġimgħa li ġej 8 ta' Novembru jalaq 87 sena. Matul il-laqgħa, il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija irringrazzja lill-President Emertu Ugo Mifsud Bonnici għall-ħidma u l-kontribut politiku li ta' tul il-karriera politika tiegħu u ddeskriva lil Ugo Mifsud Bonnici bħala wieħed mill-politiċi li jagħżu l-politika bħala mezz sabiex itejbu l-kwalità tal-ħajja tan-nies. Flimkien mal-President Emertu Adrian Delija iddiskuta d-diversi riformi li fil-passat twettqu u li fihom Ugo Mifsud Bonnici kien il-viżjonarju li wettaqhom. Fost dawn kien hemm riformi politiċi, kostituzzjonali, demokratiċi u dawk edukattivi, wara li Ugo Mifsud Bonnici kien maħtur Ministru tal-Edukazzjoni wara l-1987. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista flimkien mas Segretarju Ġenerali Clyde Pooley u l-President Emertu Ugo Mifsud Bonnici trattaw ukoll l-impenn fil-politika u rilevanza tal-politika f'soċjetà li dejjem qed tinbidel. Ugo Mifsud Bonnici twieled fl-1932 f'Bormla u hu t-tifel tal-politiku nazzjonalista Carmelo Mifsud Bonnici magħruf bħala il-Gross u kien elett għall-ewwel darba fil-Parlament fisem il-Partit Nazzjonalista fl-elezzjoni ġenerali tal-1966. U baqa' jkun elett f'kull elezzjoni ġenerali mal-Partit Nazzjonalista sakemm fl-1994 kien maħtur President tar-Repubblika ta' Malta. Tul il-karriera politika tiegħu Ugo Mifsud Bonnici serva wkoll bħala President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista u kien fuq quddiem f'diversi riformi politiċi fosthom il-ġlieda għal-libertà u d-demokrazija ta' tmeninijiet, ir-riformi interni fil-Partit Nazzjonalista fis-sebgħinijiet, ir-riforma kostituzzjonali tar-Repubblika u r-riforma fis-sistema edukattiva f'Malta.